Għal darbohra fl-ewwel tas-sena ħajarġa' jkun hemm il-maratona għad-Dar tal-Providenza. Nistidinkom tinaqdu magħna f'din il-festa ta' ġenerożità ħalli nibdew is-sena bit-tajjeb, bil-kbir u nkunu qed nagħmlu dal-ġest tal-ħaddieħor il-kol flimkien. Huwa dan l-appell li xieraq li wieħed jagħmel. Dan iż-żmien tas-sena huwa sinonimu mal-għajnuna, l-imħabba u l-ġenerożità. Però fid-Dar tal-Providenza dan is-sens ta' imħabba mingħajr kundizzjoni huwa preżenti s-sena sħiħa, 24 siegħa kuljum. L-ewwel ta' Jannar sar sinonimu ma' din il-festa ta' ġenerożità b'risq din id-dar. L-isem ta' din id-dar jixed li din taħdem u tiffunzjona bil-ġenerożità tal-poplu u għalhekk li l-poplu Malti huwa msejjaħ biex jgħin. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Dun Martin Mikallef tenna l-appell tiegħu waqt il-programm Net Live. Għanna bżonn 4 miljun u nofs euro fis-sena. 4 miljun u nofs. Tejda biss. Kbar. Ta' nifsek. Kbira. U allura din l-attività fil-bidu tas-sena tejna biex namlu kuraġġ għal ftit xhur għaliex iċ-ċifra tgħinek tgħix biss għal ftit xhur, imma mbagħad ovvjament il-poplu Malti ma jgħinx biss fl-ewwel tas-sena, ma jkompli jgħin matul is-sena kollha. Apparti dawn l-appelli, nar l-ewwel tas-sena d-Dar tal-Providenza tiftaħ ukoll il-bibien tagħha biex wieħed ikun jista' jara l-ħidma li ssir. Waqt il-maratona li se tintwera diretta anke fuq Net Television se jkun hemm spettaklu mill-aqwa talent lokali. L-appell tiegħi huwa biex fl-ewwel tas-sena il-poplu Malti jikkonkorri għal din is-sejħa għal darb'oħra jiġi hemmhekk u jesperjenza x'inhi d-Dar tal-Providenza u fl-istess ħin igawdi minn programm ta' divertiment tibda mid-9 filgħodu fuq id-9. U mbagħad ikun hemm il-entertainment jibda mill-10 sa nofs il-lejl. L-għan huwa li ovvjament jinġabru l-fondi, però fl-istess ħin nappellalkom biex tiġu wkoll biex apparti li tesperjenzaw anka ir-residenti għalihom hija ġurnata importanti. Daw jistennew dan il-perjodu daqskemm jistennew il-perjodu tal-Lulju meta jkun hemm il-maratona tal-volleyball b'risq id-Dar tal-Providenza għaliex għalihom tkun ċelebrazzjoni u dik l-attività tferraħhom.